Il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela ħabbar li żgħażagħ li waqfu startup ġdida se jingħataw servizz ta' għajnuna legali b'xejn jiġu eżentati milli ħallsu l-miżati tal-Malta Business Registry fl-ewwel 5 snin mit-twaqqif tan-negozju tagħhom u jieħdu sehem fi programm ta' mentorship taħt gwida ta' imprendituri lokali. F'diskussjoni informali fil-Misraħ li saret fi ġnien iċ-Ċiniżi f'Santa Luċija, il-Prim Ministru refera wkoll għal proposta Intrapriża 16 li permezz tagħha żgħażagħ ta' bejn is-16 u 18-il sena se jkunu jistgħu waqfu l-ewwel negozju tagħhom b'sistema regolata u responsabbli li tħarrishom. Hawnhekk ħabbar li jekk jingħata l-fiduċja, Partit Laburista fil-Gvern se jvara programm ta' mentorship bis-sem ta' imprendituri lokali diġà stabiliti fid-dinja tan-negozju biex iż-żgħażagħ ikollhom l-għarfien meħtieġ biex jibnu n-negozju tagħhom. Dwar il-high performance computer li hemm fid-dajħab fl-Imrieħel, Roberta Bela ħabbar proposta oħra fejn qal li fil-pjani tal-Partit Laburista hemm mitnedija ta' dak li sejjaħ bħala National Business Wallet. Spjega li b'dan il-wallet, in-negozji jkunu jistgħu jżommu verżjoni diġitali ta' dokumenti, liċenzji u permessi. Kompla jispjega kif din il-pjattaforma se tikkumplementa Central Data Repository fejn id-data tingħata darba tintuża biss b'kunsens u tiġi verifikata b'mod sigur u trasparenti. Dr. Bela qal li National Business Wallet se jagħti aċċess immedjat għall-informazzjoni filwaqt li jnaqqas il-burokrazija u jħaffef il-proċessi. Waqt li elenka diversi miżuri mħabbra dwar il-kwalità tal-ħajja tal-ħaddiema, Dr. Bela tem jgħid li l-pjan ambizzjuż li qed jippreżenta l-Partit Laburista jista' jitħaddem b'ekonomija b'saħħitha, investiment li jibqa' jiġi attirat kontinwament u finanzi tal-pajjiż b'saħħithom.